Fl-ewwel ħadd ta' Mejju ġiet ċelebrat il-Jum Dinji tad-Daħk. Madwar id-dinja din il-ġurnata ttieħdet b'tant serjetà b'eluf ta' persuni jisfurzaw irwieħhom sabiex jitku jew inislu xi tbissima xi ftit aktar mis-soltu. Imma kif jgħidu tbissima sfurzata u artifiċjali qatt ma tista' tnissel tbissima fuq fom ħaddieħor. F'Mawra sal-Belt Valletta One News saqsa lil xi nies li kienu qed igawdu il-ġurnata sabiħa tal-ħadd dwar din il-ġurnata. Iżda ftit kienu jafu li teżisti din il-ġurnata li fiha niċċelebraw litteralment id-daħk. U għalhekk id-daħka fuq fomhom mod speċjali l-Maltin żgur li ma kienitx waħda sfurzata. Aħna nsimgħu jgħidu aħjar xajta u daħka minn pinnora. Allora id-daħku da jgħinek ħafna hu fil-ħajja mhux hekk. Njur titħak. Nitħu, kieku nistaw nitħu sew, nitħu. Ma waħda ma l-neħudu pjaċin nitħu, għagħa ġarata. Inti meta tara xi ħadd jitħak hekk, il-burdata tiegħek tinbidel ukoll. Niddubita. Ma mhux ikun titħu bija. Imma li nitħu bin-nies neħu pjaċin, ħalajdu. Ejwa, li tara kulħadd jitħat uħu pjaċiru, sina li kulħadd kuntent u ferħan. Ma taċ tara b-sima jena minni, ma taċ. Għaxa minix imdorri li nitbissem, jgħidu kif titwilet mut, u għaksan mut jem bħal imħalwa. Iżda l-Maltin u t-turisti li jiġu f'pajjiżna għaliex jitku. Titħaq ektra xaċa taħdaħ u tra xaħat għamil ħafna mossi bħal ħatta barra. Meta jkollem xi ċajta sabiħa u bekk titħajjen, ġewk tajba u. For everything. Now because we are on vacation, so everything is beautiful here. It's beautiful, so why don't you smile? So when you see someone laughing, your mood changes as well? Yes, it's okay. Xaxi ċajta u skont kif kun qed ikellmek u kollu. Meta tara xi ħadd bitbissimek, forsi l-impressjoni tiegħu anke jekk ma jkunx daqshekk joltok imma taraħ bitbissima taħseb li tinbidel l-impressjoni tiegħek hekk fuq. Ngħid għandu karattru tajjeb u hekk hu. U s-sinjura. Naqbel miegħu. Intant għal snin twal diversi tobba u xjentisti studjaw l-effetti fiżjoloġiċi u psikoloġiċi fuq in-nies tad-daħk. Tant li diversi ġelotologi matul is-snin sabu kif id-daħk evolva mill-imġiba tal-antenati tal-umani waqt li kienu jkunu ma' xulxin. Jum id-daħk beda jiġi ċelebrat sabiex eventwalment iżjed nies jitalmu jitku u bekk id-dinja tasal għal iżjed paċi.